Jelle Ripma, Olandiż ta' 22 sena wieġeb mhux ħati li qatel lil Shannon Mack ta' 30 sena. It-tfajl Olandiża nstabet bon amħanxar fi triq il-mastu tax-xaf Santa Veneras biħ-il-ġimgħa filgħodu huwa kien akkużat bil-qtil tagħha u li kellu fuq persuntu arma li taqtaw bil-ponta. Permezz tal-avukat tal-għajnuna legali Leontin Kalleja huwa talab għal ħelsien mill-arrest, talba li kienet opponuta mill-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Kurt Zara u Robert Vella. Id-difiża wieġbet li l-imputat jaħdem fl-industrija tal-gaming huwa residenti f'pajjiżna. Il-prosekuzzjoni ma qablitx ma' din it-talba bl-avukat Stefano Filletti li qed jidher parti ċivile jgħid li l-qorti għandha tikkunsidra n-natura gravi ta' dan il-każ. Fl-awla kien hemm ukoll Missier Shannon Mack u l-partner tiegħu. Il-katafru ta' Shannon Mack kien stab mill-pulizija l-ħabta tas-6:15 tal-ġimgħa filgħodu. Il-pulizija investigat rapporti tal-ġirien fosthom ta' raġel li kien sejjer għax-xogħol u lemaħ il-katafru ta' tfajla mixħud fl-art bejn żewġ karozzi fl-istess triq. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija allegaw li meta ġie affaċċjat bil-preżenza tal-pulizija barra l-bib tad-dar tiegħu, l-Olandiż baqa' kalm biex ftit tal-ħin wara iż-żagħżugħ ammetta li kienu li ħanxar lit-tfajla. Is-sorsi komplew jallegaw li huwa temm ħajjed Shannon Mack wara li ma setax iniżżel li kienu temmew ir-relazzjoni ta' bejniethom. Il-qorti preseduta mill-imħallef Jana Mikallef Staffraġ ċaħdet il-ħelsien mill-arrest.